Intemmet il-konsultazzjoni pubblika dwar il-White Paper Ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. F'istqarrija ngħad li sottomissjonijiet minn stakeholders u ċittadini fost oħrajn u rew rispons pożittiv. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fakkar li lan wara din ir-riforma importanti u li jintlaħaq bilanċ ġust u effettiv bejn l-interess ta' twettiq tal-ġustizzja u riabilitazzjoni tal-vittmi ta' droga. L-ammont notevoli ta' sottomissjonijiet huma konferma ta' kemm kienet neċessarja din ir-riforma. Minn punt politiku rrid nosservaw wkoll li fil-waqt li kellna Partit Nazzjonalista Oppożizzjoni li qed tappellanna biex nirtiraw din ir-riforma, issa ħarġu jappoġġjaw il-maġġor parti ta' dawn il-proposti huwa indikattiv ukoll ta' kemm kienet importanti li mmorru għal din it-tip ta' riforma f'settur daqstant importanti f'pajjiżna li jindirizza il-pjaga soċjali ta' droga. Fl-aħħar ġimgħat saru diversi laqgħat ta' konsultazzjoni mal-stakeholders prinċipali fosthom is-setqa il-Caritas, l-Oasi kif ukoll laqgħat mal-pubbliku. Il-Ministru Attard semma kif marru għand dawk li ta' kuljum ikollhom kuntatt ma' dawk li huma verament vittmi tad-dipendenza fuq id-droga. Qal li l-esperjenzi tagħhom iżidu d-determinazzjoni tal-Gvern li ma jinstabtux bibien f'wiċċ il-vittmi ġenwini ta' din il-pjaga soċjali li jixtiequ jirriabilitaw irwieħhom u saħansitra oħrajn li diġà bdew dan il-proċess biex itejbu ħajjithom. Il-feedback kollu li rċevejna se jkunu issa qed jiġi mixtar biex ngħaddu għal pass li jmiss, il-pass leġislattiv biex nippreżentaw l-abbozzi neċessarji fil-Parlament ħalli natwaw din ir-riforma u nilħqu l-għan aħħari ta' kulħadd dak li nofru opportunità lil daw kollha li huma vittmi ġenwini ta' droga u li jixtiequ opportunità li jibnu ħajthom il-ġdid.